Dak kull ma qed tippretendi l-UHM li dawn il-ħaddiema li hawnhekk illum qegħdin jistrajkjaw għal dak li huwa bid-dritt tagħhom li jissieħbu ma' min iridu huma. U dak li aħna ħankomplu nsostnu matul din il-ġurnata li Alla ħares aħna f'daw żminijiet rajt nispiċċaw biex inċaħdu lin-nies u noqdu nedduhom u noqdu nbeżżawhom, aħna dawn mhux se nċeduh. U ħankunu qegħdin wara dawn il-ħaddiema bil-forza tagħna kollha għaliex dawn bid-dritt sakrosant tagħhom li jissieħbu mal-union tad-dritt tagħhom, tal-għażla tagħhom. U dan ma nista' nċeduh. Filgħodu il-ħaddiema li huma membri tagħna ma ħarġux bil-vetturi tagħhom, ipparkjawhom fil-ġemp u biex jibqgħu għaddejjin allura kellu jidħol f'ċertu rotot il-kontrattur privat. Jiena wkoll nixtieq nirringrazzja l-Kumitat, nixtieq nirringrazzja wkoll il-ħaddiema tal-kooperazzjoni tagħhom. Illum fl-erba' jista' jkun hemm ukoll li aħna nżidu wkoll l-azzjonijiet industrijali. Il-ħaddiema qegħdin jgħidu immorru għall-verifika, immorru għall-eżerċizzju u ħalli l-eżerċizzju jgħid il-maġġoranza tal-ħaddiema ma jridu jissieħbu, aħna nirrispettaw ir-riżultat ta' dik l-elezzjoni li ssir. M'għandniex problema nirrispettaw ir-riżultat, imma tihom iċ-ċans lil dawn il-ħaddiema jesprimu ruhom. Dawn il-ħaddiema għamlu għażla u jridu jsarfuha dik l-għażla.